Lura fis-7 ta' Ġunju f'Ruma nstabu bl-ħajja mara u tarbija ta' bejn 6 xhur u sena bi Francis Kaufman sieħeb il-vittma u allegatament missier it-tarbija jaħrab mill-pajjiż. Kaufman kien instab fil-Greċja wara ħidma konġunta bejn il-Pulizija Taljana u dik Griega u l-investigazzjonijiet kienu waslu saħansitra sa Marsa Scala fejn allegatament l-Amerikan ta' 46 sena minn Kalifornja flimkien ma' sieħba tiegħu kienu joqogħdu bejn l-2023 u l-2024. Din il-ġimgħa Net News staqsa lill-Ministru tal-Internu s-Sigurtà Nazzjonali Byron Camilleri biex jiċċara d-dubji kbar li hemm dwar dan il-każ tar-raġel li qatel lil-mara u t-tifla tiegħu u li kien ukoll f'Malta għal aktar minn 3 snin. Apparti l-omiċidju doppju fl-Italja, dan ir-raġel qed jiġi investigat ukoll fuq frodi minħabba li hu kien qiegħed jgħid li hu producer tal-films bl-isem fittizju ta' Rexel Ford sabiex ikun jista' jitħallas ta' xogħol li fil-fatt qatt ma għamel. Kien għalhekk li staqsejna lill-Ministru dwar x'tip ta' permess kellu dan ir-raġel biex għax f'Malta għal 3 snin, iżda l-Ministru Camilleri, apparti li rrifjuta li jwieġeb għaliex din il-persuna kienet baqgħet Malta għal żmien sostanzjali, prova jirredikola l-mistoqsijiet ġustifikati ta' dan l-istazzjon. Jekk xiex Malta biex jagħmel film. Wieġbek jasra. Tajjeb, dan iva kien f'pajjiżna kwalunkwe ma saqsejtux, ma naħsibx li tippretendi. Jekk għaddejja investigazzjoni nassumi li tkunu tafu forsi ċertu. Involut fl-investigazzjonijiet kien xi darba fi żmien il-Partit Nazzjonalista. Minħabba li biex neliminaw il-possibilità li dan ġie Malta biex jagħmel xi film u jekk għall ħares qatt tingħata xi fondi dan biex tikkonferma li dik naħseb responsabilità tal-Gvern. Ma nistax iwieġbek fuq il-films, naħseb jiena taf li Ministru tal-Intern is-sigurtà u x-xogħol u mhux tal-films. Kaufman ġie deskritt bħala raġel perikolus, psikopatiku u qattil, madankollu oħrajn saħħu li qatt ma kienu jimmaġinaw li kien kapaċi jasal sawn.